L-oppożizzjoni qed tagħmel xogħla b'rispett sħiħ lejn ir-regoli tad-demokrazija u m'għandha ebda intenzjoni li tfixkel lill-gvern. Fil-verità huwa l-gvern innifsu li qed joħloq it-tensjoni illi teżisti bħalissa. Fl-laqgħa mal-Forum Unions Maltin il-mexxej Laburista Joseph Muscat tkellem dwar il-budget u qal illi dan huwa vot ta' fiduċja minnu nnifsu u li jekk il-Prim Ministru jemmel li għandu gvern stabbli, allura m'għandux ikollu problema biex iresqu. Il-mexxej Laburista sostna li l-oppożizzjoni trid li l-gvern jirressaq il-budget ħalli s-sitwazzjoni ekonomika u finanzjarja ta' pajjiżna tkun uffiċjalizzata u dawk fl-awtorità jinżammu responsabbli tal-verżjoni illi jagħtu. M'għandna l-ebda problema li l-gvern jagħmel il-budget, anzi jien min naħa tiegħi nixtieq jagħmel il-budget ħalli jerfa' r-responsabilità tas-sitwazzjoni kollha finanzjarja kif inhi. Ħalli jagħti rendikont ta' kif qed jarhom u l-affarijiet, ħalli wara m'hemm skużi. Ħalli wara meta wieħed jagħmel il-kontijiet jekk gvern xi jingħata il-fiduċja kull min għamel ċertu statements u jkun qed jagħmel ċertu statements issa fil-budget iġor ir-responsabilità tagħhom. Meta tkellem dwar id-deċiżjoni tal-Speaker la ma jilqax it-talba tal-Oppożizzjoni li l-mozzjoni dwar il-privatizzazzjoni tal-parkeġġi tkun diskussa b'mod immedjat, qal li għalkemm il-Partit Laburista ma jaqbilx ma' din id-deċiżjoni, xorta jirrispetta u mhux ser jattakka lill-Speaker. Dan b'differenza minn dak li għamel il-Partit Nazzjonalista illi fl-aħħar jiem attakka lill-awtorità tax-Xandir għaliex din ħadet deċiżjoni favur il-Partit Laburista. Joseph Muscat qal li d-deċiżjoni tal-Speaker tikkonferma illi hemm bżonn ta' riforma fir-regoli tal-Parlament. F'dak li qal l-Speaker il-bieraħ hemm punt importanti ħafna wkoll. Illi r-regoli tal-Parlament huma regoli tal-passat li wasal iż-żmien li gvern ġdid ħajrid ikun impenjat li bil-forzi politiċi kollha preżenti fil-Parlament ibiddel u jimmodernizzhom. Saħaq li din ir-riforma ser tkun parti mill-wiegħda ta' gvern ġdid illi jlaqqa konvenzjoni kostituzzjonali li tinkludi rappreżentanti mill-oqsma kollha tas-soċjetà biex tinbena it-tieni Repubblika.